B'Robert Abela għandna moħħna mistrieħ għal futur sabiħ. Sentiment ċaru pożittiv fuq fom in-nies propju ftit mumenti wara li Robert Abela ħal ġurament bħala l-Prim Ministru ta' Malta għal 5 snin li ġejjin. Baħar ta' nies ħonoq Pjazza San George mit-toroq prinċipali tal-Belt Kapitali u Pjazza Kastilja. Il-poplu Malti wawċi b'maġġoranza assoluta ta' fiduċja lil pjan ambizzjuż li jippreżenta il-Partit Laburista u li issa se jkun qed jiġi implementat fis-snin li ġejjin. Krutawa News ħaj reazzjoni ta' bosta li nġabru fi Pjazza San George u anke fi Pjazza Kastilja fejn dawn kollha kemm huma qalu li tiħarsu lejn futur sabiħ. Robert Abela kien ħaqqu ovvjament li jkun Prim Ministru wara li ovvjament santej ta' pandemija għamel suċċess kbir. Il-miżuri ovvjament li ħajamel f'dawn il-5 snin ovvjament laqtu l-Maltin u l-Awċin għal-futur aħjar. Ħajkonna futur sabiħu li għallinna huwa ħajamel ħafna affarijiet green u dam somma ġonna u daw fejn bniedem ju rieleksja u daw hekk. Għanna ma votajx imma naf li 5 snin oħra għan vota l-Partit Laburista għax għandu l-futur sabiħ. Ta' kif tħares lejn il-5 snin li ġejjin bħala tmexxija ta' gvern. Tajjeb ħafna. Imexxi tajjeb Robert Abela ħafna. Jiena wieħed mill-ex-nazzjonali u dan għallinna li ħajtina u għedna li ħajtina kumpens. Għalhekk nirringrazzjak ħafna. Kienet opportunità, votajt l-ewwel darba. L-avveniment tal-lum vera ħassejtni orgoljuża għax nemmen fil-futur, nemmen fil-Prim Ministru. Oħrajn irringrazzjaw lill Prim Ministru tal-li fi żmien ta' pandemija kien ta' sosten għalihom. Għamel wisq ġid tal-Malta. Il-poplu, hej. Kulħadd sinjur żgħir. Ek, wera li kien ferħan bil-gvern. Ħaqqu ħafna għax ħadem ħafna lina, mnalla kienu daw is-sentejn.